It-tfal tal-Bambin. Darba ħdejn Ġesu inġabru ħafna tfal. Kienu ferħanin, jiġru, jaqbżu u jitqu. L-ebda jew missier ma siktuhom, ħallewhom jifirħu u jagħmlu festa. Xtaqu li f'xi ħin Ġesu jieqaf minn dak li qed jgħallem u jbierek lit-tfal. Ġesu ressaqhom lejh. Qiegħed idej fuq rashom, berikhom wieħed wieħed u waħda waħda. It-tfal komplew bil-festa, iduru ma' Ġesu. Aktar ma beda jgħaddi l-ħin, aktar ħadu konfidenza, bdew itelfuh milli kien qiegħed jgħid. In-nies ma setgħux jisimgħu bl-istorbju tagħhom. Pietru u sħabu l-Apostli ħarsu lejn xulxin u ċaqalqu rashom. Mhux sew qalu li Ġesu jħalli dawn l-imqarbin jagħmlu li jridu? Ħadd mu jisma' xejn bihom. Ħadu l-tfal bil-goff. Itilqu, hawn mhux postkom, morru ilagħbu x'imkien ieħor. Kif induna Ġesu waqaf u minflok ma keċċa l-tfal, beda jsejħilhom ħdejh. Ħalluhom l-tfal, tkeċċuhomx. Jien ġejt biex noqgħod ma' tfal u ma' dawk li jixbħu l-tfal. Meta raw li Ġesu jridhom, it-tfal bdew jiġru qalb il-kbar. Jitilgħu fuq ħoġor Ġesu jitqu u jifirħu. Ġesu refaħħhom, għannaqhom miegħu u berikhom. Wara ftit għallhom biex imorru jilagħbu fejn kienu qabel. Imma l-istorja ma spiċċatx hawn. Ġesu kompla jgħid lin-nies, ngħidilkom li jekk ma ssirux bħal tfal żgħar ma jkollkomx post fid-dar ta' missieri. Intom tridu tażlu bejn li taħsbu li intom importanti jew tindunaw li mingħajr Alla li tagħkom il-ħajja ma intom xejn. Aħna qegħdin nitolbu għal dawk li huma kbar u li forsi ma tantx iħobbu joqogħdu ħdejn Ġesu. Għandna nurruhom li Ġesu qed jistennihom biex ma jibqgħux b'qalbhom imdejqa. Għax min qiegħed il-bogħod minn Ġesu dan ma jkunx ferħan. Imma min jersaq lejn Ġesu, ngħidu aħna bil-qrar, jinduna kemm Ġesu hu ħabib tas-sew. It-tagħlima tal-istorja. Naħseb li intom tixtiequ li kontu fost dawk it-tfal, imma llum ukoll tistgħu toqgħodu ħdejn Ġesu meta tmorru l-Knisja u toqgħodu titkellmu miegħu. Jekk aħna nagħlqu għajnejna u naħsbu ftit, nindunaw kemm hi ħaġa sabiħa li nkunu ħdejn Ġesu. M'hawnx ħabib aħjar minnu.